church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Il-Knisja tfakkar l-ewwel dera tal-Verġni Mqazza Marija ġewwa Fatima propju bħallum it-13 ta' Mejju 1917. Il-Madonna deret lir-Rajja Franġisku, Ġjaċinta u Luċija. U l-messaġġ ta' dakinhar u ta' dawk ix-xhur jibqa' validu għalina llum. Il-Madonna tfakkarna fil-messaġġ ta' Bina Ġesu, konverżjoni u penitenza. Din hija t-talba u x-xewqa tagħna li nersqu lejn il-mulej niedma minn dnubietna u l-mulej meta jara l-indiema tagħna u l-penitenza tagħna iħaddanna mill-ġdid miegħu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija mulej Alla tagħna. Inti trid li Ommok Marija tkun is-Sultana tal-Paċi mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti trid li Omna Marija tkun saħħa tal-morda Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti trid li Ommok Marija tkun il-faraġġ tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Sawwa b'fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem. Għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa Ateni. U mbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fis. Mbagħad Pawlu wieqaf f'nofs l-Arjopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn ix-xbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar b'din il-kitba fuqu lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimmuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha.
U li jusit is-sema u l-art, ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn. Anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet toqsu xi ħaġa, u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lil Alla u forsi jħossuh b'idejhom u jsibuh. U tassew. U mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna, u kif qalu xi wħud mill-pojeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar. Isu xbija ġejja minn senat u moħħ il-bniedem. Alla għal għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafuhx. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax huwa żel-jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu. U ta' dan kollu ta' prova qudiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Ma li semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom bdew jitħu. Iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk, Pawlu ħareġ minn ġo nofshom. Imma xi wħud issieħbu miegħu u emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju l-Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Flimkien? Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mis-smewiet, faħruh fl-ogħla smewiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Flimkien? Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Flimkien? Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli sebħu l-fuq mill-art u s-sema u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għal-ħbiebu kollha, għalu li Iżrael, il-poplu għażiż tiegħu. Flimkien? Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma l'issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispiritu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom.
il-kelma tal-mulej. تفهرني لكريستو. Fl-aħħar ġranet konna qegħdin nisimgħu il-Ġesu f'daw is-siltiet mill-Evanġelju ta' San Ġwan jitkellem dwar l-Ispirtu Santu li sa jibgħat u li huwa id-difensur, il-Paraklitu. Il-Paraklitu jiġifieri dak l-avukat li jiddefendik, dak li anki il-kelma tfisser ukoll dak li jinkoraġġik, dak li jieqaf miegħek. Troma s-siltiet li smajna fl-aħħar ġranet. Illum f'din is-silta li tkompli minn dawk li smajna, Ġesu qiegħed jirreferi għall-Ispirtu Santu issa bħala l-għalliem. Għalkemm ma jużax din il-kelma, imma Ġesu qed jgħid lill-Apostli ftit sigħat qabel il-passjoni tiegħu li meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. Innutaw il-verbi li juża Ġesu biex jiddeskrivi x'jagħmel l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu tal-verità iwassalkom. X'jiġifieri? Iwassalkom. Jimxi magħkom, jakkumpanjakom. Kemm hija sabiħa dik ix-xena meta tara l-ġenituri qegħdin iwasslu l-uliedhom jew l-iskola primarja, jew wasluhom il-play school, iwasluhom it-tfal żgħar fit il-ġenituri tagħhom. U l-istess jagħmel l-Ispirtu Santu ma' kull wieħed u waħda minna huwa jimxi magħna, jurina triq, jara li aħna ma jiġrilna xejn li jkun ta' tfixkila lina. Imma inti qed tħalli l-Ispirtu tal-verità, l-Ispirtu Santu imexxik, qiegħed ittieħ idek biex hu jurik it-triq. Ġesu jgħid li l-Ispirtu tal-verità jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom. Mela l-Ispirtu Santu ikellimna għax huwa għalliem. L-għalliem x'jagħmel? L-għalliem jgħallem, iwassal it-tagħlim lill-istudenti. Iwassal mela t-tagħlim lilna dixxipli tiegħu. Imma inti qiegħed tagħti widen għal dak li qed jgħidlek l-Ispirtu Santu. Irrifletti ftit fuq il-ħajja tiegħek illum. Jgħidlek irrispetta lil dak u lill-oħra. Irrispetta l-opinjoni ta' ħaddieħor, anke jekk ma taqbilx miegħu f'kollox. Ipprova ara tajjeb li qed jgħid dak u l-ieħor jew dik jew l-oħra. Jgħidilna biex aħna nkunu bnedmin onesti fl-imġiba kollha tagħna, li ma nqarqu bħadd, li nkunu ġusti fil-business tagħna, fl-emejjel tagħna, nkunu ġusti fil-ħidmiet tagħna, dak hu li jgħidilna. Imma nerġa' ngħidlek, inti qed tagħti widen għal dak li l-Ispirtu talla qiegħed jgħidlek illum. U Ġesu jkompli jiddeskrivi x'jagħmel l-Ispirtu tal-verità u jagħtini glorja. U inti dit-tagħlima qed toħodha. L-Ispirtu talla inebbaħna biex aħna nagħtu glorja lil Alla, infaħru lil Alla. Imma kemm ikera meta dak li jkun iżeblaħ l-isem ta' Alla, iżeblaħ l-isem tal-Verġni Marija, jew tal-Ewkaristija, jew tal-Qaddisin. Kemm hija kera, kemm huwa nuqqas ikraħ, kemm huwa difett komuni ħafna. Imma aħna llum ħanitolbu l-mulej biex aħna inkunu dawk li nfaħru l-mulej. U nitolbu għal dawk ukoll li jżebilħu l-mulej biex jarfu il-kruwa ta' dan in-nuqqas. Ew nitolbu llum il-mulej biex propju inkunu qrib tiegħu u nħallu l-Ispirtu tiegħu iwassalna l-verità, ikompli jgħallimna u jkompli jagħtina il-grazzja biex nagħtu glorja lill Alla.
Imminti dan sa tagħmlu llum ħad tipprova timxi f'din it-triq. Mulej Missier Qaddis inresqu t-talbiet tagħna llum bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija taħt it-titolu ta' Fatima. Nitolbuk Mulej Missier Qaddis għalina l-insara mxerdin mad-dinja kollha biex imnebħin u mqawwin mill-Ispirtu aħna nimxu skont dak li huwa jallimna. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja. Mulej dawwal il-moħħ tal-mexxejja u l-qalb tagħhom biex huma f'dak li jgħidu, f'dak li jagħmlu ifittxu l-ġid komuni ta' dawk afdati f'idejhom. Il-ġid tal-umanità nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Niftakru fl-eżis morda kollha tagħna, fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, dawk li ħajamlu jew għamlu operazzjoni medika. Mulej għatihom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn u laqgħuhom ma' nies ġenerużi, ma' nies professjonisti li jgħinuhom jelbu din l-isfida li għaddejjin minnha bħalissa f'saħħithom. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll l-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel Mulej li l-mejtin kollha jistrieħu fik għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Inresqu t-talbit kollha tagħna llum lill-Alla Missier permezz ta' Omna Marija li lilha nsellmu bil-qalb slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, għatina Mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jistħoqqulna il-wedijiet tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżgħu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħħu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li bil-qima ntennulek Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Franġisku u Santa Ġaċinta ta' Fatima u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna stqarbna bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqana ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nub tad-dinja ħin jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej Alla tagħna f'dan is-sagrament li aħna ċċelebrajna fit-tifkira tal-Verġni Marija, aħna nxandu l-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għatina li nissieħbu miegħu fid-batijietu biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u fil-glorja u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla,
Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina
lina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja u ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriq ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħuq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġet, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana itlob tal-apostoli, għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana itlob tal-konfessuri, għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja, Afrinna nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom malla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.